ġabru jinsara bl-akbar ferħu ġabru jimorru Betlem. Emin ben Allah far naraw imwieled li nixteħtu fl-art bil-qima li nixteħtu fl-art bil-qima nixteħtu fl-art bil-qima nadura. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Is-Sagra Familja, Ġesu li twilet familja, Giuseppi, Marija u ċkejkna tarbija. Ejjew nitolbu llum dil-grazzja lill-Alla li aħna tħallna fil-familja ta' Alla. Grazzi għat-twelid tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Mal-intenzjonijiet tagħkom u ta' dawk in-nies, il-familji, mill-qrib jew mill-bogħod li talbuna biex nitolbu għalihom f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu, ejjew nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna fil-ħsieb, fil-kliem, fl-emin, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem flimkien. Glorja l-Alla fl-oli tas-smawiet. Paċi fl-art il-bnedmin tal-Alla. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu u Alla inti tajt eżempju mill-isbaħ fil-familja mqazza, għamel li nsiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar, fir-rabta tagħha tal-imħabba, ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tqalet, u meta wasal żmienha wildet iben u semmitu Samwel. Għaliex kif qalet hi tlabtu lil mulej. Elkana bil-familja kollha tala joffri s-sagrifiċċju ta' kull sena lil mulej u jtemm il-weda tiegħu. Imma Anna ma teletx għaliex qalet liż-żewġa, meta nkun ftamt it-tifel imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu, Anna tellet il-bina magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit, u marret bitfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu:
Nitolbok Sidi, das kemm int ħaj Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lil mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt, u l-mulej laqat talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu, u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ħenjin dawk li jagħmlu f'darek mulej. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek, mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan ruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj. Ngħidu, ħenjin dawk li jagħmlu f'darek mulej. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek, huma jfaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom, li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Ngħidu, ħenjin dawk li jagħmlu f'darek mulej. Mulej, Alla tal-eżerċiti, isma' talbi, għati widen Alla ta' Ġakob, ħares o Alla lejn it-tarka tagħna, ħares lejn is-sultan, il-midluk tiegħek ngħidu, ħenjin dawk li jagħmlu f'darek mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu, Eżis. Araw bliema għoża ħabna l-missier, nistgħu nissejħu ulied Alla, u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex, għax ma għarfitx lilu. Eżis, issa aħna ulied Alla, imma se nkunu l-qoddim mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu l-meta jidher hu, aħna nkunu bħalu għax naraw kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu f'isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. Bekk narfu li hu jammar fina bl-ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja. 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 Mulej iftħilna qalbna biex nifmu dak li jgħid ibnek. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ta' kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena, telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dil festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu triq lura, imma it-tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh li qiegħed ma' xi wħud minn qrabathom, u għalhekk fit-triq bdew ifittxuh wara jum mixi fost in-nies li jafuhom u qrabathom, imma ma sabuhx, u għalhekk reġgħu lura lejn Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom, jistaqsihom, u kull min semgħu baqa' mistaġeb kemm bid-den kif ukoll bit-tweġibiet tiegħu, kif rawh instamtu u ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamilt innek?
missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalb maqsuma. U qalilhom, għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? U kliemu ma fehmuhx. Imbagħad niżel magħhom u raġa mar Nażaret u kien jobdihom u ommu kienet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hemm kelma sabiħa, frażi li smajnija illum fil-kelma talla, illi nixtieq illi nagħmluha tagħna. San Ġwan, illi huwa l-maħbub ta' Ġesu, jew li jinduna kemm Ġesu iħobb, jgħid dawn il-kelmiet, ara kemm sabiħa. Araw li ma għoża Alla ħabna. Aħna nistgħu nissejħu uliet ta' Alla u tassew aħna. Ippruvaw żommu hekk din il-frażi għax hija prezzjuża illum meta l-Knisja tagħmel il-festa tas-Sakra Familja, familja qaddisa, familja sagra, fil-Vanġelu li llum qed jagħtina San Luqa dwar il-pellegrinaġġ lejn it-Tempju ta' Ġerusalemm. Ippruvaw ifhmuni ftejt. Aħna nitwieldu f'familja. Kollha għandna background mnejn aħna ġejjin. U dik prezzjuża. Kull familja prezzjuża. Tant li Alla għażel li jitwielet familja. U allura l-familja ħirġa mill-qalb ta' Alla, mhux biss mill-ħolqien, imma anke l-fatt li meta ġie biex isir bniedem għażel li jkollu omm u għażel li jkollu missier. Se tagħżel toroq oħra, imma rid jgħidilna il-familja. Imma x'ngħidu mbagħad sagra familja, familja mqazza. Għax aħna barra li nagħmlu parti mill-familja naturali tagħna u jsaqsuk x'ismu missierek, x'jisimha ommok, in-nukleu tal-familja. Inti taf ukoll bl-arblu tar-razza tiegħek. Dak importanti. Imma jażlu l-Vanġelu ta' meta Ġesu għandu 12 sena, propju bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena. Tafu għaliex? Għax aħna mhux biss parti minn familja naturali. Ġesu twielet biex jgħidilna li aħna nagħmlu parti mill-familja ta' Alla. Għalhekk qedtilkom araw bliema għoża iħobbna Alla l-missier. Nistgħu nissejħu wliedu u tassew aħna issa. Ta' 12 sena Ġesu ma' Marija it-tempju u jintilef xi fisser għax ta' 12 sena il-lut l-tfal tagħhom jgħinuhom biex jieħdu id-deċiżjoni tal-bar mitzvah. Jiġifieri li jien issa ħankun membru adult fil-komunità. Membru adult. U allura kien isir propju jitilgħu għal dawn il-festi. Għandhom diversi festi il-lut imma ta' 12 sena kienu jtuhom il-possibilità li jxandru l-kelma Alla anke fit-tempju. U Ġesu tela u mhux biss xandar imma għallem li jaġġibhom mnejn ġabu. Il-fatt li sejjer Ġerusalemm qed jagħmel qabża. Ġesu qed jinduna anke bħala bniedem illi mhux biss ta' Marija u ta' Ġuseppi għalfejn qegħdin tfittxuni.
Forsi aħna ngħidu għax qed jgħidulhom hekk il-missier u l-ommu. Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri li jien għandi pjan x'inwettaq mela sejjer lejn Ġerusalemm kif jagħmel San Luqa mixja tal-għid tiegħu ifisser illi jien irid nagħmel qabża mhux biss dik id-deċiżjoni ta' 12-il sena li jagħmlu fil-komunità u aħna nagħmluha suppost mal-konfermazzjoni mal-griżma, imma jien nifhem li barra l-om u l-missier naturali jien parti mill-familja tal. U din urijilna Ġesu. F'Ġesu aħna uliet. U uliet maħbubin, mhux mitlufin. U uliet mifdijin li se nibqgħu għax Alla jibqa' Alla ma jmutx u aħna qed ngħixu miegħu diġà millum qed taraw qabel inkomplu l-qudiesa. Ejjew nitolbu għall-familji. X'intejt familja llum, tgħid x'tip ta' familja, liema mod ta' familja. U allura ir-rispett, il-fedeltà, l-għaqda, ir-relazzjoni vera bejn l-uliet u l-ġenituri u ġenituri u uliet, anke fejn hemm ġenituri anzjani. L-importanza hekk ta' dak li huwa onest u sabiħ biex ma jnaqqarx dik l-imħabba meta jien lilek ngħidlek inħobbok imma moħħi u qalbi x'imkien ieħor. Meta jien lilek ngħidlek inħobbok fir-risq tajjeb u l-ħażin u meta jibda x-xogħol għat-tela nabbanduna kollox. Meta jien ngħidlek fil-mart u s-saħħa u nħobbok u nirrispettak. Mhux għal 4 snin, laqas għal 4 xhur, imma sakemm qalbi tibqa' tħabbat għax Alla m'għandux limtu ta' 4 snin jew 4 xhur meta lilek jgħidlek inħobbok, naħfirlek, irridek tkun tiegħi, xogħża għandi bik għax inti binti, inti jibni. Ejjew inkomplu l-Ewkaristija f'dan il-ferħ tal-miliet. X'rigal! X'rigal! Li nindunaw li Alla jħobbna. Se tagħmilna għaddejja waiters jew skjavi. Għamilna uliet. U dan sirna nafuh fit-twelid ta' Kristu. Bniedem bħalna biex jurina li aħna uliet ta' Alla li jħobb. Morru għejdu għal kulħadd. Imħabba bħal din ma sibt imkien. Maħfra bħal din ma nesperjenza imkien. Ħajja bħal din għax xi tkun ħajti mingħajr Alla? Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. U Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin, għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej jagħti ħajja. Ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet. Issa jmiss li nagħmlu t-talba tagħna. Għadna kemm smajna l-kelma Alla u l-ewwel talba nagħmluha għall-familja l-kbira, il-Knisja. Il-Papa Franġisk, l-Isqof tagħna Anton, dawk li jippritkaw u jwasslu l-kelma Alla partikolarment għada fil-jum tal-mulej, il-katekisti, ekku nitolbu llum għall-miżżewġin biex il-familja, fuq l-eżempju ta' Giuseppi u Marija, jedukaw lilhom infushom u l-uliedhom kristjanament. Nitolbu ismana.
minn dan is-santwarju ta' pinu nitolbu għal paċi. Paċi fil-familji, il-paċi fil-qalb u l-paċi fid-dinja, partikolarment fl-Ukranja, Izrael, is-Sirja, Gaza u dawk il-pajjiżi li għaddejjin minn momenti ta' gwerra. Nitolbu is-smana, nitolbu għal morda fid-djar u fl-isptar, tolbu għal mintila fil-xaħat ta' Aziz. Ekku nitolbu għal ħafna nies li ġew hawnhekk anke llum biex jgħidu grazzi, biex jitolbu l-miraklu, imma nitolbu għal dawk li ma qalowx, minn ma jaqlax ibati iktar u jgħaddi l-kriżi tal-fidi. Hekk jew nitolbu għal dil familja kbira li ssib propju l-għajta tagħha f'riġlejn il-Madonna. Nitolbu ismana il-mejtin tagħna biex inti mulejta tihom hekk mistrieħa għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu għall-uliet, hekk nitolbu l-Madonna tħarisomna, il-babies biex ikonna kultura ta' ħajja, hekk nozzu kull wilt, kull tarbija, hekk nitolbu għal min ħassu waħdu f'dawn il-ġranet ta' festi, hekk nitolbu għal din is-sena li għaddiet biex ngħidu grazzi, hekk l-2024 qed tasal għall-aħħar sigħat. Allura jew lill-Madonna ngħidula grazzi l-lejl. Inresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tat-talba tagħna l-paċi miegħek. Nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Marija, għat-talb ta' San Giuseppe, twettaq il-familji tagħna fil-paċi, fil-grazzja u fis-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej mis-Sir Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Fil-misteru tal-Verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek, hekk li aħna li narfu l-Alla f'sura la naraw ħaninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-Anġlu l-Qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek Qaddis. Osanna. Osanna floli tasmewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajh ibati, ħa il-ħobs, rad il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħaj. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Tolbu għal benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju u nitolbu għall-eżies tagħna mejtin. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen. Li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu, nagħmlu l-qalb u ntennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostla qed tgħidu llejla lilna, inħallilkom is-sliem, nagħtikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija laqda li intrid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Issa nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu flimkien. Ħaruf tal-Alla danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej.
Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba Oreħelu tal-imħabba il-qalb tiegħi bihek tixxabba Ejja o Alla f'eddej tiegħi jistri f'qalbi jotmi jiej O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba Kemm jintħelu Ġesu tiegħi kemm nixtieq inħadlek miegħi ħarstek ħelwa tieħdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba Ħallejtu Alla sema biex teħx fosti il-bnedmin sir bniedem wieħed minna biex tirvdini il-ħatjin sir bniedem wieħed minna biex tirvdini il-ħatjin Bambin ċkejken ħelwa tarbija Ejja eħlisna mill-lajf tal-ħtija O Alla taħnina Min kem dbatija d-dejt Minħabba dawk li fdejt Min kem dbatija d-dejt Minħabba dawk li fdejt Lemħu kutredu l-kwikeb xinraw tarbija far imqeda fufti tiben għalli fqar fost il-fqar imqeda fufti tiben għalli fqar fost il-fqar Widdew bil-qawwa biex l-isbaħija juruh lewitek l-om Marija O maħalli
bnain hadluk Fdirajnajn bennuk Maqal bnain hadluk Sa namlu ftit skiet, ekku nirringrazzjaw u naduraw lil Ġesu li għamilna parti mill-familja ta' Alla fih għalhekk qiegħed fina biex narfu kemm hu prezzjuż li aħna wlied ta' Alla. U liben Alla sar bniedem u għammar glorja lill-Missier u lill-liben u lill-Ispiritu Santu. U liben Alla sar bniedem u għammar fostna. Nitolbu Missier l-aktar ħanin tajjixna bis-sagramenti tas-sema, għamel li nimxu fuq l-eżempji tal-familja imqazza biex wara t-taħbit ta' did-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Amen. Issa kif tafu l-lejla għaw il-konċert tal-miliet u minħabba raġunijiet ta' sikurezza peress li għadu jrid isir xi adattament apposta għal dan il-konċert qegħdin nitolbu biex kif tispiċċa l-qudiesa wara l-barka kulħadd joħroġ barra u jikkjuja. Aktar ma nagħmlu dan malajr inkunu nistgħu nerġgħu niftħu il-bibien ħalli kulħadd jerġa' isib postu. Però il-liġi tas-sikurezza titlob li waqt li jsir dan ix-xogħol irid il-post ikun vojt. U għalhekk ħajkun hawn anke l-għaxers jgħinukom uħorġu ikkjujaw barra imbagħad fi żmien 10 minuti kwart oħra nerġgħu niftħu il-bibien. Grazzi. Ħanispiċċaw il-qudies. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nitfgħu ħalsitna fuq il-Verġni mbirka u nselmula. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mija, imbirkinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mija, imbirkint fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mija, imbirkinti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Għaddis. Nejdula flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xi iżjed, ninni Ġesu bandi. Ħallina l-biki, għax aħna nidimbi.